it-tieni ħadd tal-Avvent. Nilqakom għal din il-Quddiesa mill-Kappella ta' Sant'Antnin ta' Padova li tinsab fil-Fort Emanuel f'Manuel Island. Jiċċelebra din il-Quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra Don Gordon Refalo li llum se jingħata l-possess mill-Arċisqof bħala il-Kappillan il-ġdid tal-Parroċċja tal-Gżira. Il-possess huwa ċerimonja uffiċjali li bija il-Kappillan jiġi avdat bil-ħidma pastorali tal-parroċċa. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin nofru din il-Quddiesa llum minn din il-kappella sabiħa restaurata dedikata lil Sant'Antnin ta' Padova li kien ukoll il-patrun tal-Gran Mastru Manuel de Villena li bena il-Fort Manuel taħt u bil-għajnuna tal-periti Tinje u de Mondjon li huma midfunin fil-kripta ta' din il-Knisja. Il-Knisja restaurata sinjal anke ta' kemm il-Maltin qegħdin napprezzaw il-wirt storiku tagħna għax din il-Knisja ġiet imġarfa fl-1942 bi ħbit tal-għadu. U wara l-indipendenza ħallejniha b'xi mod għal rriħa. Imma grazzja tal-Alla fi żminijiet riċenti ġiet restaurata, saret ukoll kopla ġdida u jiena fil-bidu dan il-Quddiesa huwa pjaċir kbir tiegħi li bil-barka tal-Mulej nerġa' nbierek din il-Knisja. Fl-istess ħin nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna niftakru fil-grazzja tal-Mamudija u nitolbuh li waqt li qed inbierku l-ġebel ta' din il-Knisja restaurata niftakru li aħna wkoll tempji tal-Mulej. Nitolbuk Mulej tbierek dan il-maqdes u tagħmel li t-talb tagħna fih jasal fil-qalb kollha mħabba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Għażilt li niġu hawnhekk taħt il-Parroċċja tal-Gżira x'illum għandi l-pjaċir ukoll nagħti l-possess bħala Kappillan tal-Parroċċja tal-Gżira lil Father Gordon Refalo. U għalhekk fil-bidu ta' din il-Quddiesa issa li tlabna maħfra l-Alla nisemgħu id-digrit tiegħi li jaħtar lil Father Gordon bħala Kappillan ta' din il-Parroċċja. Charles J. Scicluna għal grazzja tal-Alla u tas-Sede Apostolika Arċisqof ta' Malta, Digriet. Lill-Aziz fi Kristu, ir-Reverendu Saċerdot Don Gordon Refalo, b'xewqat ta' ġid ta' dejjem fil-Mulej. Jien li naf bil-ħajja tajba u eżemplari tiegħek u bil-għaqal u l-ħeġġa li inti wrejt fil-Ministeru sa issa u l-aktar fil-qadi ta' dmirijiet saċerdotali tiegħek
bħala viċi parrokku fil-parroċċa ta' San Gejtanu l-Ħamrun, il-ħidma pastorali li wettaqt fil-parroċċa tan-Naxxar bħala kappillan tal-parroċċi ta' Santa Luċija, tal-Ibraċċ, ta' Swatar u ta' Ħalluqa, u dawn l-aħħar sentejn bħala kappillan tal-parroċċa ta' Ħalaxa, kif ukoll li għandi xhieda ta' min joqgħod fuqha dwar il-kwalitajiet sbieħ tiegħek, nixtieq nurik kemm nafdak u nistmak. Għalhekk, billi bid-dimissjoni ta' Reverendu Kappillan Duncan Tanti mill-Uffiċċju u Ministeru ta' Kappillan tal-Parroċċja tal-Gżira, sfat u għada bla kappillan, il-parroċċa u l-Knisja parrokjali dedikati lill-Alla taħt it-titolu tal-Madonna tal-Karmnu fil-Gżira, u billi jien nixtieq li din il-Knisja jkollha kappillan u rettur tajjeb, jiena nagħti u nafda fidejk Dun Gordon Refalo li msemmija parroċċa u l-Knisja parrokjali tal-Gżira bid-dmirijiet u bid-dmirijiet kollha li jmorru mal-uffiċċju ta' kappillan sakemm il-ħtiġijiet ta' djoċesi jitolbu li jiena jew is-suċċessuri tiegħi insejħulek biex taqdi dmirijiet saċerdotali tiegħek bħala kollaboratur tagħna f'xi post jew qasam ieħor ta' djoċesi. Bħala xhieda u prova ta' dan kollu, jien ordnajt li hawn taħt imsemmi assistent kanċillier tal-Kurja biex iħejji u jirreġistra dan id-digriet li jġib il-firma u s-siġilli tiegħi, mogħti mill-Kurja Arċiveskovili ta' Malta, il-Furjana, illum 16 ta' Novembru 2020, Father Charles Buġejja, assistent kanċillier, Charles J. Cicluna, Arċisqof ta' Malta. Issa nistieden lill-kappillan il-ġdid biex jieħu il-ġurament fil-pussess tiegħu bħala kappillan. Jiena, ir-Reverendu Dun Gordon Refalo, kappillan tal-Knisja Parrokjali tal-Madonna tal-Karmnu l-Gżira, inwiegħed u naħlef li nkun fidil u ubedjenti lejn l-Arċisqof u s-suċċessuri tiegħu, li nħares il-liġijiet tal-Knisja u d-direttivi li l-awtoritajiet ekklesjastiċi joħorġu minn żmien għal żmien, li naqdi bil-fedeltà kollha id-dmirijiet tiegħi taraj tal-poplu ta' Alla li ġie fdat lili, inxandar il-kelma ta' Alla, niċċelebra il-misteri Quddiesa u nħabbrek għas-salvazzjoni tal-bnedmin biex inġib aktar il-qudiem l-għaqda tal-imħabba fir-rabta tas-sliem fil-komunità parrokjali fdata lili. U li bir-reqqa kollha u bil-għaqal nieħu ħsieb il-wirt spiritwali, kulturali, artistiku u patrimonjali illi din il-familja parrokjali rċevit minn missirijieta. Inwiegħed ukoll li nagħmel dejjem ir-rieda tal-Arċisqof u s-suċċessuri tiegħu meta ħtiġijiet ta' djoċesi jitolbu li għandi naqdi dmirijiet saċerdotali tiegħi f'postijiet jew oqsma oħra ta' djoċesi. Hekk Alla jgħinni u dan l-Evanġelju mqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu. Illum il-Ħadd 6 Diċembru 2020. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox għamel li xejn fid-dinja ma jfixkilna aħna u nħaffu biex niltaqgħu ma' ibnek. Iżda tina l-erf tas-sema biex nissieħbu mal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Farġu l-poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom. Kellmu lill-qalb Ġerusalemm u għejdula li intemm il-jasar tagħha. Tħallset ħżunita, ħadet minn Alla il-mulej darbtejn għal dnubieta kollha. Leħen jgħajjad, ħejju t-triq għal mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari. Jintradam kull wied u jitniżlu il-muntanji u l-għolijiet. Kull art imħabta issir wita, kull art imħarbta maqat u tfeċċ il-glorja tal-mulej. U l-bnedmin jaraw l-kol flimkien, għax fom il-mulej tkellem. Itla fuq il-muntanja għolja, ħabbara tat-tajjeb għal Sion. Olli leħnek bil-qawwa kollha, ħabbara tat-tajjeb għal Ġerusalemm. Għajjat, la tibżax. Ejt lill-bliet ta' Ġuda. Għawnu Alla tagħkom, għawnu Sidi l-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' driegħu, għawnu biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħal raj li jara l-merħla tiegħu, bidriegħu jiġmagħha u l-ħrief fiħdanu jerfaħħhom u n-naċ irreddaw bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. U li lilna mulej it-tieba tiegħek, ngħidu flimkien. U li lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħanisma' xi jgħid Alla l-mulej għax hu jitkellem fuq is-sliem mal-poplu tiegħu. Qrib tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżaw minnu biex tammar il-glorja fartna. Ngħidu flimkien. U lilna mulej it-tieba tiegħek. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ħaqq u s-sliem jitbewsu. Is-sewwa mill-art jinbet u l-ħaqq mis-sema jittawwal. Ngħidu flimkien. U lilna mulej it-tieba tiegħek. Il-mulej jagħti l-ġid u wartna il-frott tagħha. Il-ħaq qudiemu jimxi u s-sliem fit-triq il-mixi tiegħu. Ngħidu flimkien. U lilna mulej it-tieba tiegħek. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis tiegħi, dan hu li għandkom iżommu quddiem għajnejkom. Li quddiem il-mulej jum wieħed u bħal 1000 sena u 1000 sena bħal jum wieħed. Le, ma jdumx il-mulej ma jtemm il-weda tiegħu kif jaħsbu xi wħud. Imma hu jadirkom għax ma jridx li ħadd jintilef, imma li kulħadd jasal għall-indiema. Jiġi ta' bilħaq jum il-mulej bħal ħallien. Imbagħad jiebu smewwiet bi ħsejjes kbar. L-elementi tad-dinja jinħallu bin-nar u l-art b'kull ma fiha tinħaraq. La darba dawn kollha għandhom jintemmu hekk. Araw x'ħajja Quddiesa u mġiba tajba għandu jkollkom. Ħarsu l-qudiem lejn jum il-mulej u għamlu li jfittex jiġi. F'dak il-jum is-smewwiet jaqbdu jiebu u l-elementi jinħallu bin-nar. Għax aħna li ħadna l-weda tiegħu nistennew li jiġu smewwiet ġodda u art ġdida li fihom tagħmar il-ġustizzja.
Għalhekk, eżis tiegħi, waqt li qegħdin tistennew dan, fittxu li tgħixu fi slim u li tkunu bla teba u bla ċanfir qudiemu. Il-kelma tal-mulej. Ħejju it-triq tal-mulej, wittu l-modijiet tiegħu u kull bniedem jara s-salvazzjoni ta' Alla. Il-mulej magħkom. Bidu tal-Evanġelju skont San Mark. Bidu tal-bxara tajba ta' Ġesu Kristu li ben ta' Alla. Bħalmu miktub fil-ktieb ta' Eżajija l-profeta, ara, jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Ek Ġwanni der jammet fid-deżert u jxandar ma'mudija tandima għal maħfra tad-dnubiet. U kienet tmurandu l-ludija kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalem jitamdu minnu fi xmara Ġordan waqt li jistqarru dnubietom. Ġwanni kien jilbes libsa tax-xar tal-ġemel bi ħżiem tal-ġild madwar qaddu u kien jiekol ġradijiet u għasel selvaġġ. U kien ixandaru jgħid ġej warajja min waqwa minni li jien ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħolli l-qfieli tal-qorq tiegħu. Jien ammitkom bl-ilma, iżda huwa jammitkom bl-Ispirtu s-Santu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Din is-sena li bdejna propju il-Ħadd li għadda hija dedikata lill-Vanġelu ta' San Mark. Bħalma s-sena li għaddiet kienet iddedikata lill-Vanġelu ta' San Mattew u s-sena 2021 u 2022 se tkun iddedikata lill-Vanġelu ta' San Luqa. Din is-sena hija dedikata lill-iqsar Vanġelu. U allura se nisemmu wkoll matul din is-sena fil-ħdud mhux biss siltiet mill-Vanġelu ta' San Mark imma wkoll siltiet mill-Vanġelu ta' San Ġwan. Il-ħdud propju jaqsmu l-Vanġeli, il-ċiklu ta' ħdud fi 3 snin, San Ġwan m'għandux sena dedikata lih. Imma naqraw il-San Ġwan fil-festi l-kbar bħal miliet u flajt ukoll u anke il-passju tal-ġimgħa l-kbira u peress li San Mark fih biss 16 kapitlu fis-sena ta' San Mark din is-sena nisemgħu wkoll siltiet kbar mill-Vanġelu ta' San Ġwan b'mod speċjali meta naslu għal ħdud sħan tas-sajf. San Ġwan huwa Vanġelu straordinarju ma' San Mark ukoll għaliex San Mark huwa Vanġelu essenzjali. Fil-fatt m'għandux ir-rakkont ta' tfulija ta' Ġesu. Allura se tindunaw li din is-sena fil-ħdud tal-Avvent mhux se jkollna rakkont ta' tħejjija għat-twelid ta' Ġesu, ma se jkollna espressjonijiet qawwija kemm il-Vanġelu ta' San Mark u kemm il-Vanġelu ta' San Ġwan li jippreparawna għal din il-festa li qegħdin ħejju għaliha. Illum il-bidu tal-Vanġelu ta' San Mark jgħidilna mal-ewwel li l-Evanġelju huwa bxara tajba. Wara kollox il-kelma Evangelion, Evanġelju, dan tfisser ġejja mill-Grieg tfisser aħbar jew bxara tajba. U l-bxara tajba
mhix dwar xi ħaġa li ġrat imma dwar persuna. Hija l-aħbar it-tajba, l-bxara t-tajba ta' Ġesu Kristu li ben ta' Alla. U San Mark jibda mal-ewwel bit-tħejjija għall-miġja ta' Ġesu fil-missjoni pubblika tiegħu billi jikkwota il-profeta Iżajja u jitkellem dwar leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Di l-espressjoni se nerġgħu nisemgħuha anke il-ħadd li ġej. U allura xtaqt li llum anke f'din l-okkażjoni tal-pussess ta' Father Gordon bħala il-kappillan il-ġdid tal-komunità għażiża tal-Gżira nieħu spunt mill-ewwel qari li smajna fejn il-profeta Iżajja ikellem lil poplu umiljat minħabba dnubiet u mimli ansjetà u lis-saċerdoti u lill-kapijiet u lill-profeti tal-poplu jgħidilhom farġu il-poplu tiegħi. Kellmu lill-qalb ta' Ġerusalem u għajdula l-intemm il-jasar tagħha. Tħallset ħżunita. Imbagħad jibda iħejji triq. Leħen jgħajjad ħejju triq għal mulej fid-deżert. Wittu għal Alla tagħna modija fix-xari. Jintradam kull wied, jitniżlu l-montanji u l-għoljiet, kull art imħattba s-sirwita, kull art imħarbta maqad. Dan x'inhu dan il-leħen jgħajjad fid-deżert? L-imperaturi slaten il-nies importanti fl-epoka ta' Ġesu, imma anke qabel fl-epoka wkoll ta' Iżajja ngħidu xi 300 sena qabel Ġesu, kienu jibatu meta jmorru minn vjaġġ minn belt tal-oħra jibatu grupp ta' nies mhux biss jħabbru li waslu, imma kienu jibatu donnu jisob llum ngħidu tal-Public Works jew ma nafx jgħidu Projects Malta xi jgħidu. Biex it-triq iwittuha. Iveri aħna meta tiġi r-Reġina meta tiġi l-Papa jkun esperjenza simili jgħidu, imma hekk kienu jagħmlu. U allura il-profeta qed juża din l-esperjenza li meta jkun ġej ir-re l-imperatur aħna inwittu triq u jgħid jidħol fid-dettall jitniżlu l-muntanji, jintradam kull wied, l-art imħadda s-sirwita, l-art imħarbta maqat. Nirranġaw kollox, nagħmlu naqra landscaping għax ġej xatt importanti. Leħen jgħajjad fid-deżert. Ħejju triq. Litteralment ħejji triq. Ovvjament fl-Avvent din l-ajta li hija mill-profeta Iżajja li tirrepeti ruħha kemm fil-Vanġelu tal-lum, se nerġgħu insibuha wkoll fil-Vanġelu tal-Ħadd li ġej, hija messaġġ għalina. Jiena liema wied irrid nimla, il-wied ta' djufija tiegħi, liema muntanja rrid inniżżel, il-muntanja tas-supervja tiegħi. Hekk nipprepara triq għal mulej. U għażid Father Gordon, jiena bħala konsenja fil-bidu ta' din l-avventura ġdida bħala kappillan tal-Gżira, natik propju l-ewwel eżortazzjoni tal-profeta Iżajja. Jalla il-poplu għażiż tal-Gżira fik jara dak li jġiblu faraġġ, li jkellem lill-qalb tiegħu u jgħidlu tinkwetax. Tibżax, Alla huwa għalik Salvatur, Alla huwa miegħek. Farġu l-poplu tiegħi. Issa nistieden il-kappillan il-ġdid li quddiem il-poplu għandek poplu anke kbir permezz tat-television Father Gordon. Iġeddet il-wedijiet saċerdotali tiegħu. Għażiż ħija nistiednek iġġeddet il-wedit li għamilt fl-ordinazzjoni tiegħek quddiem dan il-poplu ta' Alla li qed ikun afdat f'idejk. Trid taqdi bil-ħeġġa kollha dmir tiegħek li tira l-poplu ta' Alla u tgħin l-isqof mill-aħjar li tista' fil-ħidma pastorali. Trid tiċċelebra bit-tiba kollha u kif jixtraq il-misteri Quddiesa
għat-tifħir ta' Alla u għal-qdusija tal-poplu Nisrani, titinti bil-erfula għal-kollu tħabbar il-kelma ta' Alla billi xxanda l-Evanġelju u tfisser il-fidi kattolika, titinti tingħaqad dejjem aktar minn jum għal ieħor ma' Kristu saċerdot li offra lilu nnifsu lill-missier għalina bħala vittma safja u bla teba u tikkonsagra ruħek lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin, twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu lil Alla l-missier jisma' t-talbiet ta' din il-komunità parrokjali tal-Gżira, magħhom inżidu t-talb tagħna għall-Knisja Universali, għad-dinja u għall-pajjiżna biex il-mulej iħarisna. Għal-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph, l-Isfiet, is-saċerdoti u l-poplu kollu ta' Alla biex iżommu sħiħ fit-talim tal-Apostli u fil-għaqda ta' bejniethom nitolbu. Għal-Kappellan il-ġdid tal-parroċċa tagħna Dungordin sabiex tagħtih l-għaqal id-den biex imexxi l-parroċċa li inti afdajtlu skont il-qalb ta' ibnek Ġesu nitolbu. Għal-familji kollha ta' din il-parroċċa biex il-mulej ikun il-pedament li fuqu jibnu il-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal-morda kollha ta' din il-parroċċa biex il-mulej jgħinhom joffru d-batijiet tagħhom għall-qdusija tal-komunità kollha. U għal dawk li jduru bihom biex fihom jaraw il-persuna ta' Kristu qiegħed ibati. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għat-tfal u żgħażagħ tagħna sabiex jikbru fl-erf, fis-snin u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Sejjaħ minn fosthom biex jaqdu lilek u l-poplu tiegħek bil-ħajja saċerdotali, reliġjuża u missjonarja u bħala katekisti. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal din il-komunità parrokjali biex tikber dejjem iżjed fil-fidi u fl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet li ħerġin mill-qalb tagħna sabiex din il-parroċċa tkun komunità nisranija skont qalbek biħsiba dejjem lejn is-sema fejn ġie qabilna ibnek li għaxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq l-emin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmien. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika nistqar mudija waħda għal mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn idejk is-sagrifiċċju għat tifjir glorja ta' ismu tiġi tagħna ta' Knisja mqassa kollha tiegħu. Taffimu lej il-korla tiegħek il-qattalb umli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwaslux il-merti tagħna tina lajnuna int fil-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li int ħejjejt minn qabel. U fetħinna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennew bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs ratti l-ħajr ħassam tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla taħt it-titlu tal-Karmelu, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha b'mod speċjali San Nikola, Sant'Antnin ta' Padova li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk unsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u dina nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni, mih titi kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Kif inhu id-dmir tagħna llum sembirku l-kripta li hawn taħt din il-Knisja u li fiha kienu ndifnu l-arkitetti u l-inġinier Tinje u Demondion u erwieħ oħra li sfortunatament l-adam tagħhom fis-sekli tqalleb u issa reġgħu sabu difna dinjituża. Nitolbu għarrieħhom għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħ fis-sliem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nitolbu għalina biex aħna ngħixu bit-tama tal-ħajja ta' dejjem u lil dawn il-ħutna tagħtihom il-mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa mill-Kappella ta' Sant'Antnin ta' Padova f'Manuel Island, kappella li mbniet u ġiet imbierka fil-bidu tas-seklu 18 u li ġarbet ħsarat estensivi matul it-tieni gwerra dinjija.
Kif għadna kemm rajna, taħt il-kappella nsibu kripta dedikata lil Madonna tal-Grazzja li fija hemm il-fdalijiet ta' Charles François de Mondion, l-arkitett tal-Ordni Sovran Militari ta' Malta u d-diżinjatur tal-Fort Emanuel, ir-riċerkaturi li ebda isqof ma' żar din il-kappella u għalhekk il-Quddiesa tal-lum mill-Arċisqof Charles Scicluna għandha sinifikat akbar. Infakru li d-dispensa tal-obbligu tal-Quddiesa tal-Ħadd għadha fis-seħħ. Nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu l-Quddiesa mid-dar u biex inkomplu nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsin tas-saħħa. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.